B'investiment ta' 35 miljun euro Steve Delicata u David Agius investew fil-bini tal-kompless Daniels li jinsab fil-Ħamrun. Il-Prim Ministru Lorenz Gonzi fil-preżenza tal-Ministru Jason Azzopardi inaugura uffiċjalment dan il-kumpless kummerċjali u ddeskrivih bħala il-mutur ewlieni fir-reġenerazzjoni tal-Ħamrun. Delicata u Agius spjegaw li l-isem tal-kumpless ingħata bħala tifkira ta' ibn Delicata, Daniel, li sfortunatament m'għadux magħna. Jirriżulta li kemm ilu miftuħ f'dawn l-aħħar ġimgħat aktar minn 66,000 persuna diġà żaru dan il-kumpless fil-qalba tal-Ħamrun. Dan l-istazzjon staqsa lis-sidien għaliex għażlu li jinvestu propju fil-Ħamrun. Peress ħafna negozju huwa kkonċentrat fuq taslim għall-belt illi hawn vojt hawnhekk u illi huwa importanti li jiġi mimli. Aħna il-ħolma tagħna tiegħi ta' Steve illi n-nies jistgħu jiġu ġal-Ħamrun għalkemm forsi kien hemm naqra ta' tabu fil-passat, naħseb mill-immaterjalizzat. Matul id-diskors tiegħu il-Prim Ministru Lorenz Gonzi sostna li l-investiment kbir li sar fil-kumpless Daniels huwa frott ta' riżultati ekonomiċi tajbin li pajjiżna qiegħed jikseb kuntrast ma' pajjiżi oħra ġirien tagħna li qed inaqsu l-investiment u x-xogħol qed josfor. Dan kien ikkonfermat ukoll mis-sidien tal-kumpless. Ftaħna kienet ġimgħat ilu, kellna rispons tajjeb tal-klijenti u dak li aħna stennejna f'dax xahar jimmaterjalizza. Il-Prim Ministru sostna li huwa d-dover tal-Gvern li jkompli jgħin u jinċentiva lis-settur tal-intrapriżi żgħar u medji li matul dawn l-aħħar 4 snin kiber b'5%. U għamel referenza għall-iskemi li l-Gvern nieda biex is-settur kummerċjali jikbel u joħloq aktar postijiet tax-xogħol, fosthom l-iskema Microinvest li sarfet fi 28 miljun euro f'investimenti. Saret ukoll referenza għall-iskema Microcredit li ma' skema kellha suċċess kbir b'aktar minn 390 SME igawdu minn aktar minn 60 miljun euro. Fil-waqt li awgura li dan il-kumpless iservi bħal esperjenza sabiħa għal konsumaturi li se jżuruh, il-Prim Ministru żar ukoll l-istabbilimenti u kellu wkoll opportunità li jitkellem ma' ħud mill-ħaddiema.